Waqt li fl-aħħar ġimgħat komplu joħroġ iżjed fil-beraħ kif laqda li jiftaħar li ġab Bernard Grek fil-Partit Nazzjonalista lanqas tista' mqarri sejħilha kosmetika, il-fazzjonijiet interni opposti qed ikomplu jagħmlu ħerba fil-beraħ. Waqt li l-affarijiet komplew jbaqbqu minn ġewwa kif esprimew sorsi mid-dar ċentrali stess ma' One News. Dan waqt li klikka estremista mmexxija minn Karol Aquilina u miegħu anke Beppe Fenech Adami għadha determinata li żżomm lill-partit fl-oppożizzjoni taħt il-kontroll assolut tagħha. One News informat li deputati nazzjonalisti stess qed jilmentaw kif il-ġlied intern li kompla jisbroffa dan l-aħħar kollu nqala minħabba l-aġir mhux xieraq ta' Karol Aquilina fil-konfront tal-Speaker. Dan ikompli ma' dak żvelat mill-Gazzetta Malta Today il-ħadd li għadda fejn deputati tal-oppożizzjoni stess qed jesprimu sensazzjoni ta' tieħ il-qalb f'dawn iċ-ċirkostanzi. Dawk li tkellmu ma' News bil-kundizzjoni tal-anonimità stqarrew li Karol flok ġar ir-responsabilità ta' Emilu niżżel il kulħadd miegħu, preferenza l-istqarrija uffiċjali maħruġa minn wara dar kulħadd. Is-sorsi tagħna komplew li dan imbagħad fassal pjan flimkien ma' Beppe Fenech Adami dwar kif jieħel ħadd ieħor għas-servej żiena tal-Partit Nazzjonalista. Dawn it-tnejn b'riċerka kija karwana warahom f'għaw Qerduh lill-Partit għalunna s-sorsi. Id-determinazzjoni li klikka estremista tattakka lil deputati oħrajn fil-Partit Nazzjonalista stess kompli toħroġ meta anke f'jum lajt ħatem Beppe Fenech Adami u ħabib ta' Karol Aquilina Kevin Kassar kompla bl-attak fuq id-deputat Awċi Alex Borġ bil-kitbiet tiegħu fil-gazzetti. L-istess sorsi għallunna li Alex Borġ minnaħa tiegħu qed iħalli l-ambizzjonijiet jiġru bih, tela l-ewwel darba fil-Parlament u diġà qed jippretendi li jsir kap huma komplew. Qed jara kbir u anke dawk qribu qed jgħidulu biex iżomm saħħa mal-art, imma raġel ambizzjuż blikraħ u ma jrid jaf.